Fil-parlament, b'risposta l-mistoqsija parlamentari tal-Whip Laburista Joe Mizzi, il-Ministru tal-Finanzi Tonio Fenech ippubblika l-lista ta' direct orders li nataw mill-Gvern. Minn din il-lista ħareġ li fost dawk li nataw kuntratti mill-Gvern b'direct order hemm il-kumpanija ta' David Gonzi iben il-Prim Ministru Lorenz Gonzi. Il-Gvern ta' b'direct order kuntratt ta' kważi 4,000 euro lill-Global Translation Solutions fejn David Gonzi huwa wieħed minn erba' shareholders. Il-kuntratt ingħata għall-servizz tat-traduzzjoni tad-diskors tal-budget ippreżentat f'Novembru tas-sena li għaddiet. Direct order jingħata għall-servizzi li ma jaqbżux l-2500 euro waqt li servizzi li ma jeċċedux is-6,000 euro jirrikjedu l-approvazzjoni tal-Ministeru tal-Finanzi. Fl-aħħar jiem David Gonzi kien fl-aħbarijiet wara li sar magħruf li l-Pulizija Taljana qed jinvestigaw kif il-Fondazzjoni Mawġeri għaddiet 15-il miljun euro lill-kumpanija Maltija Sib Laboratories Limited ibbażata f'Ħattart li hija proprjetarja ta' Sib Limited li tagħha l-istess David Gonzi kien segretarju.